Ix-xewqa tal-President elett Miriam Spiteri De Bono il-jum tal-ġurament tal-ħatra tagħha ikun il-fest tan-nies dan itqal mill-kap tal-attivitajiet tal-Gvern Aron Zara f'kumment ma' News fejn spjega se jiġri il-ħamis 4 ta' April fil-jum meta innutara Spiteri De Bono issir il-11 il-President tar-Repubblika. Zara qal li fl-aħħar jiem saret laqgħa bejn l-entitajiet konċernati tal-Gvern flimkien mal-Uffiċċju tal-Ispiker u l-Uffiċċju tal-President. Hawnhekk u spjega li l-ħabta 9:09 ta' filgħodu Miriam Spiteri De Bono flimkien ma' qrabata se titlaq mid-dar tagħha f'Birkirkara fejn mbagħad fl-10 ta' filgħodu issir qudiesa solenni għal art twelidna ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Wara l-qudiesa il-President elett flimkien mal-notar Spiteri De Bono jimxu mill-Konkatedral jimxu lejn Tri Repubblika flimkien mal-familja tagħhom u hemmhekk nappellaw biex il-pubbliku Malti u l-pubbliku Awċi jiġi biħġaru fit-toroq tal-kapitali sabiex jagħti merħba sabiħa lill-President elett flimkien mal-familja tagħha. L-attenzjoni imbagħad iddur fuq il-Palazz tal-Gran Mastru propjament fis-Sala ta' Tron e kif se ssir seduta parlamentari speċjali immexxija mill-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia. Hawnhekk Spiteri De Bono tieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-kap tal-istat ta' pajjiżna. Wara diskors tal-okkażjoni issellem lin-nies preżenti miġbura fi Pjazza San George mill-Gallerija tal-Palazz Presidenzjali. Fi Pjazza San George il-President il-ġdida tispezzjona l-ewwel gwardja tal-unur tagħha bħala il-11 il-kap tal-istat fl-aħħar 50 sena. Sussegwentament se tpoġġi kuruna tal-fjuri fuq il-monument tal-gwerra fil-Furjana u tmur għall-ewwel darba fil-Palazz ta' Sant'Anton. Hawnhekk issa tiltaqa' mal-ħaddiema tal-palazz u wara ikollha laqgħat ta' korteżija l-ewwel mal-Prim Ministru Robert Abela u wara mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Il-kap tal-attivitajiet tal-Gvern kellu dan l-appell ukoll. Nappellaw sabiex il-poplu Malti għada matul il-ġurnata tal-ħatra kemm jista' jkun kollha kemm aħna kburin bil-bandiera tagħna li taqadna l-kollu allura għada hija attività festa nazzjonali għalhekk inħeġġu lil kulħadd sabiex għada kemm għaqdiet kemm individwi itellgħu il-bnadar ta' Malta bħala turija ta' rispett lejn l-eċċellenza tagħha l-President anke wkoll bħala sinjal ta' għaqda. Il-ħamis wan se jtellna xandira u programm speċjali mit-8:09 ta' filgħodu il-qudiem ippreżentat minn Antoinette Falzon u bi produzzjoni tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan.